Elena Cardona hija poetessa awċija emerġenti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Elena sabiex jitkellem magħha dwar meta tlaqt lil Adam, l-ewwel ġabra poetika tagħha. Bdejt nikteb madwar 8 snin ilu u bdejt bħala reazzjoni għall affarijiet li kienu qegħdin jiġru madwari u ġewwa fiha. Kont nara ħafna nies li għandhom stejjer f'xi jgħidu u l-memorji tagħhom ma' għal xi raġunijiet differenti. Forsi jew għax ma kinux jafu kif jesprimu lilhom infushom fil-letteratura jew nkella x'jistħu ma kienu qatt jaqsmu dawn l-ister ma' ħaddieħor għalhekk isni jien kont il-vuċi tagħhom li insemma dawn il-memorji fil-poeżiji tiegħi. Barra minn hekk ukoll kien hemm il-memorji tiegħi li xtaqt li jinkitbu. It-temi ewlenin huma il-mara u ġisimha, ġejt influenzata ħafna mill-letteratura postkolonjali u anke t-teorija postkolonjali, speċjalment fejn tidħol id-dialettika ta' bejn il-persuni ta' huma u aħna. Ukoll insib li jispirani ħafna hemm il-Baħar Mediterran u l-ispazji li ngħixu fihom li ma ngħixux fihom, il-memorja u kif ukoll l-immigrazzjoni. Il-proċess tal-kitba kien wieħed varju, jiena dejjem nġor miegħi Picasso Lapes biex nikteb affarijiet li jolqtuni xi kultant kliem ġieli kliem minn diska jew ħoss. Imbagħad meta kienu kollu mument tal-kwiet kont ndur fuq dan il-Picasso u nara kif nista' noħloq poeżija minnhom. Ħafna drabi kienu jkun hemm affarijiet mumenti f'ħajti li kienu jġaluni li nikteb, imbagħad bil-mod dawn kollha bdew jiffurmaw poeżija. Ovvjament samtom ma' sħabi li nafda fosthom li jenna Lulu John Paul Borge li jenna editjat dawn il-poeżiji u kienu kollna sat sħaħ ta' diskussjoni u interessanti kif nistgħu dejjem intejbuhom, innaqsu minn hemm, nżidu xi ħaġa law. Ħdimt ukoll mill-qrib ħafna ma' April Zammit li ddiżinjat li l-qoxra tal-ktieb u ħadet ir-ritratti tal-ktieb kien proċess sabiħ ħafna, żorna postijiet differenti f'Għawdex li setgħu kienu jew ispirawni jew semmejthom f'xi mod jew ieħor f'din il-ġabra ta' poeżiji, imbagħad għażilna żewġ ritratti li nixtaqthom li jkunu jidhru fil-ktieb fil-qoxra ta' dan il-ktieb. Ħdimt ħafna wkoll tajjeb ma' Joseph Mizzi tal-Klabb Kotba Maltin. Fl-aħħar kien naqra ta' proċess ta' uġieħ ta' ras tal-editjar bħal kull editjar ta' xi ktieb ieħor. Konna naħseb il-ġewġi li ġennintu b'delek, imma kien proċess sabiħ li fl-aħħar mill-aħħar imbagħad irriżulta fil-ktieb li ġie veru għal qalbi. Nofsni mara, bżajt minnek ma nafx min inti, tħares u tqatta ġewwa fija, bajnejk insidjużi, tħaffer ġoruħi muġuha, tistabar bidmuħa ċidus. Rrid naħarbek, niġri sakemm jaqatali nifsi imbagħad nieqaf nileġ fit-tarf ta' triq fejn inti ma tilħaqnix. Xtaqt tellajt idejja ma' wiċċek, naħfnek minn onqok u nafas inross sakemm inħoss il-pajp tan-nifs ifaqqa bejn subajja xiplin. Ġo l-ispazju ristrett tal-kamra, fejn saqajja ganġetta merrija roda, laġrew u lamxew u dejja tqal il-lupjati ma ħafnukx, iltqajt arwina miegħek. B'kuraġġ melankoliku li sintlek nofsni mara jiena u mill-mera tbismuli żewġ raddi fondi igelglu d-demm. Ktibt il-poeżija bil-Malti għax naħseb li l-lingwa materna tiegħek hija l-aħjar mod kif tista' tesprimi s-sentimenti tiegħi. Ma nimmaġinanix jew ngħidu għalissa ma qatt ma nimmaġinani pereżempju nikteb bl-Ingliż jew b'xi lingwa oħra. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.